Wara n-nixfa li l-Gżejjer Maltin esperjenzaw fl-aħħar ġimgħat, din il-ġimgħa qed nesperjenzaw l-ewwel sinjali tal-ħarifa b'temp iżjed imsaħħab, xita u temperaturi iżjed qrib in-normal dan iż-żmien tas-sena. Fl-aħħar sigħat il-Gżejjer Maltin esperjenzaw ħalbiet iżolati tax-xita u t-temp mistenni jibqa' pjuttost imsaħħab anke fil-jiem li ġejjin b'aktar xita mistennija fit-tmiem il-ġimgħa. Anke jekk in-norma klimatika għax-xita tul ix-xahar ta' Settembru hija dik ta' 59.2 mm, sa issa x-xahar baqa' tista' tgħid ox u l-jiem illi ġejjin mistennija jisqu xi ftit jew isqlu ċuħ tar-raba'. Jirriżulta wkoll it-temperaturi se jibqgħu relattivament sħan bl-ogħla temperatura mistennija titla' għal 29 grad Celsius biex imbagħad tinżel xi ftit fit-tmiem il-ġimgħa għal madwar 27 grad hekk kif ir-riħ idur mill-Majstral. Fil-għaxija t-temperaturi mistennija jvarjaw bejn 21 u 22 grad Celsius. Intant stqarrija maħruġa mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta indikat kif l-erejjex ta' Santa Marija waslu eżatt fi żmienhom u għamlu xogħolhom. Fil-fatt matul ix-xahar ta' Awwissu l-Uffiċċju Meteoroloġiku kejjel 10.8 mm ta' xita, jiġifieri ftit iżjed minn norma ta' 9.7 mm. L-akbar ammont ta' xita tkejjel bejn is-16 u 17 tax-xahar b'żewġ maltempati bis-sajjetti. It-temperatura medja matul ix-xahar li għadda kienet dik ta' 27.1 gradi Celsius.